Il-grupp Korintja baqa' ma qalx kemm il-torri se jibni madwar San Ġiljan għalkemm ċaħdet biss li se jkunu 12. Il-kumpanija ta' din it-tweġiba l-Gazzetta di Malta Independent on Sunday wara li rapport fuq Malta Today żvela draft tal-Master Plan li skont il-Gazzetta inkluda 12 torri ta' bejn 8 u 21 solar kull wieħed, xi ħaġa li diġà ġiet miċħuda. Il-kumpanija fil-fatt kritikat stampi pubblikati mal-istess rapport għax qalet li huma fittizji u qarriqa. L-iżvilupp ħoloq kontroversja għax ħafna qed iħossu li dan se jsarraf f'aktar torrijiet, partikolarment meta fl-istess żona se jsir ukoll il-proġett fejn qabel kien hemm l-ITS. Iżda l-International Hotel Investments l-IHI li l-kumpanija sit il-Klub Korintja spjegat li l-ewwel fażi tal-iżvilupp se jinkludi żewġ torrijiet blola wieħed ikun ta' 15-il solar. Minnaħa l-oħra l-kumpanija ċarat li dak li se jkun qed iseħħ wara jiddependi minn ħafna fatturi. Kien għalhekk li l-kumpanija ċaħdet dak ippubblikat minn Malta Today fosthom l-istampi batta torrijiet wieħed qrib ieħor. Fl-istess waqt il-kumpanija nnotat ukoll li fl-istampi pubblikati ma saret l-ebda referenza għaż-żoni ta' tisbieħ li l-proġett se jkun qed jinkludi biex l-iżvilupp jilħaq il-livell ta' 6 stilel. Min tiegħu il-Ministeru tat-Turiżmu spjega li għadhom qed isiru laqat ma' daw kollha involuti.